Fl-isem tal-Missier u tal-Ibben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Marlin u Joseph Koleiro. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, issa li riesqa il-festa ta' twelid ta' ibnek bħala bniedem, aħna għaddejja tiegħek bla ma jistħoq ilna, nitolbuk li jħenna lina il-verb tiegħek li joġbu jsir bniedem minn Marija Verġni u għammar fostna. Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Malakija. Dan jgħid il-Mulej Alla. Araw, jiena se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji t-triq qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li intom qegħdin tfittxu u l-anġlu tal-patt li intom tixtiequ. Arawh, ġej, jgħid il-Mulej tal-Eżerċiti. Imma min se jissapporti l-jum tal-miġja tiegħu? U minnu li se jieqaf meta jidher? Għax hu bħan-nar ta' wieħed li jsaffi u bħas-sapun tal-ħassiela. U joqgħod isaffi u jnaddaf id-deb u jnaddaf l-uliet Levi u jsaffihom bħad-deb u l-fidda. Huma jsiru għall-Mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa. U tibda toġbu lill-Mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm bħal dari, bħal fis-snien li moddija. Ara, jiena nibgħatilkom l-Elija l-profeta qabel ma jasal il-Mulej u jum il-biża' u jdawwar qalb il-missirijiet lejn uliedhom u qalb l-ulied lejn missirijiethom. Li ma nġix naħba tal-art u nħallija tinqeret. Il-kelma tal-Mulej. Roddu ħajl lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu, erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom fil-qrib. Ngħidu, erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom fil-qrib. Triqatek, Mulej, għarrafni. Il-modit tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Ngħidu, erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Tajjeb u sewwa l-Mulej. Għalhekk juri triqtu lill-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Ngħidu, erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-modijiet tal-Mulej kollhom tieba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Midħla l-Mulej ta' dawk li jibżgħu minnu lilhom jarraf il-patt tiegħu. Ngħidu, erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Nqumu bir-rifq għall-Evanġelju. Emanuel, Sultan tagħna li tajtna l-liġi, ejja u salvana, Mulej, Alla tagħna. Alleluja. Alleluja.
il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Eliżabetta qal ilha żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu lill-mulej wera ħniena kbira magħha u marru jifirħu magħha. Meta mbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċ-ċirkonċiżjoni lit-tifel, riedu isemmuh Zakkarija għal missieru. Imma qabżet ommu u qalet: le, iżda Ġwanni ikun ismu. Qalula: ma hemm ħadd li jismu hekk fost qrabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lill-missieru x'rid isemmih, u hu talabhom xi ħaġa fuq x'jikteb u kiteb hekk: ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija infetaħlu fommu, il-sinu inħall u beda jitkellem u jfaħħar lill-Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom il-biża' u bdew ixandru dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet tal-Ludija, u kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid: mela x'għad ikun dan it-tifel? U tassew id il-mulej kienet miegħu. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum iżjies jitkellem it-twelid ta' Ġwanni l-Battista, ta' dak li kellu jkun li jwitti triq għal-mulej. U għandna wkoll għalhekk minn qabel it-twelid tal-mulej jurina l-Vanġelu fiex sejjer iwassal. U dan iseħħ fil-figura ta' missieru Zakkarija. Rridu nagħmlu imma pass lura biex nifhmu sew. Meta l-anġlu derlu lil Zakkarija fit-tempju u ħabbarlu it-twelid ta' Ġwanni, għalhekk Zakkarija jgħidilhom u jikteb ismu jkun Ġwanni. Zakkarija lill-anġlu jagħmillu mistoqsija differenti minn dik li għamlet Marija. Waqt li Marija tgħidlu kif ikun dan, kif se jseħħ dan fija, Zakkarija lill-anġlu jgħidlu kif inkun ċert minn dan li qed tgħidli. L-anġlu Zakkarija jitlob iċ-ċertezza. U l-anġlu xi wieġbu? Talli inti ma emmintiex din il-kelma tal-mulej, inti ħatkun imsikket. Din id-darba llum fil-Vanġelu x'għandna? Jitwieled Ġwanni u Zakkarija jgħidilna dak il-ħin stess infetaħlu fommu u l-sinu inħall u beda jfaħħar lill-Alla. Xi fisser dan kollu? Jiena u int eżies il-koll kemm aħna imsejħin biex infaħru lill-Alla. Il-mulej tagħna dan id-don tal-kelma biex bil-kelma aħna nagħmlu ġid lil xulxejn, infaħru l-xulxejn flimkien lill-Alla. Imma biex jien inkun kapaċi infaħħar lill-Alla f'qalbi, irid ikolli lill-Alla. F'qalbi irrid inżomm
il-kelma ta' Alla. Għalhekk Zakkarija fommu kien magħluq għax il-kelma ta' Alla ma daħlitx fih, ma ħallijiex tidħol f'qalbu, u allura jekk inti vojt. Imma issa li Zakkarija qalbu imtliet u għaraf li żball li kien għamel li jurid iċ-ċertezza minn Alla. Issa qalbu fommu jinfetaħ u jibda jfaħħar lil Alla. Jew nitolbu l-mulej tas-sew biex qalbna tkun mimlija bih, għalhekk ġej Jeżies. Il-mulej ġej mhux biex joqgħod fil-presepju, imma ġej biex joqgħod fil-qalb tiegħek, fil-qalb tiegħi. Dak hu il-presepju ħaj, il-presepju ta' veru. U ġej fina hawnhekk is-sabiħ. U dan huwa żbuħija tal-miliet. Ġej fina biex iħoll fomna ħalli aħna nkunu nistgħu infaħruh. Ejjew nitolbu ilu din il-grazzja. Ejjew nitolbuh dan ir-rigal tal-miliet, ir-rigal tal-miġja tiegħu li jimla il-qalb ta' kull wieħed u waħda minna bil-preżenza tiegħu biex minn fomna biss joħroġ kliem ta' tifħir u mhux ta' tmaqdir. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ħuti Jeżies, jew aħna wkoll b'umiltà sħiħa quddiem Alla missierna li wera magħna l-ħniena tiegħu irresqulu it-talbiet tagħna u ngħidulu uri lilna mulej il-ħniena tiegħek, uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Għas-saċerdoti biex bħala ministri tar-rikonċiljazzjoni bejnek u bejn il-bniedem ikunu tassew messaġġiera tal-ħniena u l-maħfra tiegħek nitolbu. Għal dawk kollha li ma jridux jilqgħu il-verità tal-Evanġelju biex jarfu li jibnek Ġesu bħala l-feddej kif ħabbru Ġwanni il-Battista nitolbu. Nitolbu għall-anzjani, għall-morda tagħna li jinsabu weħidhom biex isibu fil-preżenza tagħna għajnuna mill-qraba u mill-ġirien tagħhom nitolbu. Għalina wkoll li jinġbarna hawnhekk fit-tempju u lilna wkoll li xxandritilna l-kelma ta' Alla. Jew nitolbu id-don tal-Ispirtu biex din il-kelma tal-Alla tinżel tassew f'qalbna biex hekk inkunu nistgħu nfaħruh kif għamel Zakkarija nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej uri l-ħniena tiegħek fuq il-pellegrini kollha. Għatihom li jagħmlu esperjenza vera tal-imħabba tiegħek nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Mulej Alla tagħna birek il-poplu tiegħek biex ikun jista' jaraf bil-ferħ il-miġja ta' dak li ħabbar Ġwanni l-Battista, Kristu Ġesu ibnek u Siedna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek
frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej bħala tpattija sħiħa din l-offerta li bija natuk qima perfetta biex niċċelebraw b'fema safja it-twelid tal-feddej tagħna fid-dinja bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu lubna il-fuq, niżżoħħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om verġni stennitu u nislitu bl-akbar għozza. Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u worjieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għal-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġlu u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-iżżerġ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sibna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ bati ħa il-ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ da demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u inroddulek ħajr għalli xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, ma l-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha
daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek nħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistaqlix.
Nitolbu. Issa li tqarbinna bl-ikel tas-sema fil-ħnina tiegħek mulej atina Isliem biex bl-imsibaħ mixowla fidejna nistennew u nilqgħu kif jixraq lil-libnek il-għażiż li ġej fostna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Fakkarkom il-quddiesa għal-għada fis-6 ikun hawn il-quddiesa s-soltu fit-8 imbagħad fis-6 ikun hawn ta' filgħaxija ikun hawn il-quddiesa tal-Vġieli, imbagħad is-santwarju jiftaħ għal ħabta tal-11 biex fil-11 nibdew iċ-ċelebrazzjoni tat-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Jew ngħidu 3 Avamarijiet biex tassew din il-ġrajja hekk importanti ta' ħajjitna, il-preżenza ta' Alla fil-ħajja tagħna tkun ġrajja li sseħħ tassew, ma tkunx biss tradizzjoni, għax l-aħfef ħaġa hija li nagħmlu minnha tradizzjoni. Jalla l-miliet ikun miliet ta' veru fejn Kristu jitwielet fil-qalb tagħna, fil-familji tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.